Il-policies ambientali hemm ħafna, kien hemm ara fl-2014 u 15 imħabba li propju Joseph Muscat trid mudell ekonomiku ta' tkabbir ekonomiku bla qies. Waħda mill-affarijiet fost affarijiet oħra li għamilha kien li il-policies tal-ippjanar biddilhom b'mod li jħalli ħafna iktar bini milli hawn, milli diġà kienu jħallu il-policies. Insemmi waħda, ħaġa li kienet naf li diġà semmiet hawnhekk fuq il-podcast, imma eżempju DC 15 li bidlet pratikament Benex li għamlita bidlet ħaġa żgħira kienet ġo Annex literalment ġifieri li daħal wara li ħadd ma fejn għamlita possibbli imma b'daqqa ta' pinna li jien fejn qabel stajt tibni 4 appartamenti issa tista' tibni ħafna iktar. Tista' tagħmilhom f'daqqa. Magħha nbidlet ukoll eżempju l-policy dwar is-sanità fir-rigward ta' kostruzzjoni qed ngħid, ġifieri li l-bitħa tista' tkun iżgħar, ix-xaft jista' jkun iżgħar, affarijiet li jistgħu jidhru dettalji żgħar. Ma meta naraw daw iċ-ċapeb ta' appartamenti tilgħin f'daqqa huwa xi mħabba daw il-modifiki żgħar li saru, int f'daqqa waħda f'post stajt iddeffes 5 appartamenti, issa tista' iddeffes 8, eżempju, u jekk ikunu proġetti ikbar allura ħafna ikbar. Il-politika dwar bini fuq ODZ ukoll. ODZ ġifieri dik hija politika oħra li daħlet fl-2015 li għamlitha possibbli li inti jekk għandek ċimkien u gorbot ċimkien f'daqqa tagħmel villa bil-pool. Kif taħdem dik? Kif taħdem dik? Għandha ħafna aspetti. Il-politika again daħlet hemmhekk suppost biex ngħinu l-bdiewa biex ikollhom post fej eżempju jibnu ħalli jpoġġu għodda l-makkenarju. Fil-fatt il-politika għamlitu ħsara kbira l-bdiewa u ħanispjega għaliex. Mela, tlaqna?